Il-ġurnal elettroniku maltastar.com żvela li permezz tittra datata 17 Ottubru il-Gvern reġa' naqqas il-fondi allokati għall-edukazzjoni. Dan il-ġurnal irrapporta li l-Gvern b'effett immedjat iddeċida illi jaqta' 150,000 euro mill-vot kapitali għat-teknoloġija tal-informatika fl-iskejjel tal-Gvern. Maltastar.com qal li l-Ministeru tal-Edukazzjoni prova jirreżisti dan it-tnaqqis iżda l-Ministeru tal-Finanzi imblokka dawn il-flus u l-Ministeru tal-Edukazzjoni imbagħad kellu jċedi għal din id-deċiżjoni. L-għażliet tal-Ministeru tal-Edukazzjoni qal il-ġurnal kienu tnejn: jew li jitnaqsu l-flus mit-tender għall-an fl-iskejjel tal-Gvern inkella fuq 20% anqas. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni seta' wkoll iddeċida illi jaqta' dawn il-150,000 euro mill-baġit tas-sena d-dieħla. L-għażla waqgħet fuq li jitnaqsu l-flus mill-fondi allokati l-aktar għat-tfal vulnerabbli. Bit-titlu tal-ittra bħala Urgent Instructions, Sandro Spiteri li huwa d-direttur il-ġdid tal-kurrikulu u l-e-learning qal li b'effett immedjat ma jista' jsir l-ebda xiri fuq kull wieħed minn dawn il-line items. Vot kapitali numru 6 tat-teknoloġija fl-iskejjel tal-Gvern u vot 20 għal spiża rikorrenti ta' materjal u provvista, irranġar u manutenzjoni, miżati ta' sħubija, servizzi tal-uffiċċju, taħriġ u spejjeż għar-riforma fl-edukazzjoni. Ġew ifriżati wkoll il-flus allokati għall-inizjattivi favur il-litterizmu u l-flus għall proġett Let Me Learn kif ukoll dawk il-fondi allokati għat-tfal bi problemi biex jitalmu.